Ċipru qed jitħabad biex isostni l-industrija turistika tiegħu li timpjega direttament ma' 53 persuna, jew 11% tal-ħaddiema kollha fil-pajjiż. Tnaqqis sinifikanti fil-bookings tat-turisti din is-sena fuq l-2023 qed joħloq paniku fost il-lukandieri fuq il-gżira stat fl-Unjoni Ewropea. Bil-maqlub ta' pajjiżna li huwa antiċipat li se jerġa' jkollu rekord ġdid fit-turiżmu, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi f'Ċipru, Tanos Mikaliedes, qal li s-sitwazzjoni attwali se twassal għal telf ta' madwar 30 miljun euro fl-industrija. Waqt li attribwixxi dan għal diversi raġunijiet fosthom in-nuqqas ta' viżibilità u promozzjoni tal-gżira fi bliet ewlenin Ewropej, inqas titjiriet konnessi mal-gżira minn swieq potenzjali u l-ekonomija staġnata fir-Renju Unit, wieħed mill-ikbar swieq li jiddependu fuqu, Mikaliedes jisħaq li l-pajjiż diġà esperjenza mal-150,000 inqas turisti s'issa meta mqabbel mas-sena l-oħra. Ma dan il-gwerra fl-Ukrajna u l-konflitt fil-medda ta' Gaza mhumiex jgħinu lanqas. Qed jiġi rrappurtat ukoll il-falliment tat-tielet l-ikbar operatur Ġermaniż għamel sitwazzjoni għar għal dawk li l-għajxin tagħhom f'Ċipru jiddependi fuq il-waslit ta' turisti minn dan il-pajjiż fiċ-ċentru tal-Ewropa. Ċipru esperjenza l-ewwel waqa' fit-turisti f'Mejju li għadda. Bl-esperti fl-industrija jistmaw li l-2024 se tara tnaqqis drastiku fit-dħul tan-negozji li jiddependu mis-settur. Mikaliedes enfasizza fuq il-fatt li s-settur għandu jissaħħaħ. Anke fix-xhur iżjed kwieti biex tingħata mbottatura lill-operazzjonijiet is-sena kollha. Minkejja dan itenni li hemm numru kbir ta' sfidi x'jiġu indirizzati, mhux l-inqas in-nuqqas ta' ħaddiema speċjalizzati, minn kokkijiet tal-professjonisti tal-IT sa' avukati u inġinieri. F'Malta anke jekk in-nuqqas ta' ħaddiema tibqa' sfida ewlenija, il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela investa permezz tal-istut tal-istudji turistiċi l-ITS f'taħriġ u skrutinju intensiv lil dawk li jixtiequ jaħdmu fis-settur, inkluż barranin. Barra minn grazzi għal investimenti diretti barranin anke mill-linji prinċipali bħal Ryanair Lufthansa u EasyJet flimkien mal-linja nazzjonali KM Malta Airlines, pajjiżna għandu waħda mill-ikbar konnessjonijiet mal-bliet ewlenin Ewropej. Differenti wkoll mill-bqija fl-Unjoni Ewropea, Malta żammet ekonomija stabbli u qed tirreġistra l-akbar tkabbir minn fost is-27 stat membru.